Deċiżjoni ħażina, pjanar terribbli, hekk ġie deskritt il-proġett tal-imsida li fl-aħħar jiem kiseb l-approvazzjoni tal-Awtorità tal-Ippjanar, proġett li għalkemm fuq il-pjanta jidher sabiħ diġà qed jiġbed kritika enormi partikolarment mill-laqdiet Friends of the Earth, Graffiti u Rota. Fi stqarrija dawn laqdiet ikkundannaw l-approvazzjoni tal-proġett tal-imsida li ġie deskritt bħala wieħed li għandu nuqqasijiet kbar. L-akbar kritika hija l-fatt li se tinbena flyover f'nofs in-nies. Dan apparti li l-proġett imur kontra l-wiegħda tal-Gvern li jinvesti f'netwerk għaċ-ċiklisti u min juża r-rota. It-tliet NGOs qed jappellaw mill-ġdid lill-Gvern biex jinvesti tassew fin-nies tal-imsida u fi proġetti li jkun verament ta' ġid għar-residenti u l-komunità kummerċjali. Fl-aħħar xhur bosta kienu dawk laqdiet li rrimarkaw dwar l-isforzi minn Infrastructure Malta sabiex jittejjeb il-proġett, għalkemm kien hemm nuqqasijiet sostanzjali li jistgħu jxekklu l-ħolqien ta' ambjent sigur, partikolarment għal min jagħmel użu mir-rota. Tħassib ewlieni kien dwar in-nuqqas ta' rotot diretti għaċ-ċiklisti bejn Talpieta u Birkirkara li joħolqu ostaklu għal dawk li jvjaġġaw ta' kuljum. Dan kif il-ħtiġijiet tal-vjaġġar tal-istudenti ġew injorati u potenzjalment aggravati mill-flyover li ġiet approvata għal dan il-proġett.